Instabet l-aqwa soluzzjoni għal kull min irid jaqla lejxin tiegħu mill-beħ. Sentiment li esprimewh magħna mhux biss il-bejja tal-monti li ġew rilokati fi triq l-ordinanza, iżda anke s-sidien tan-negozji fi triq merkanti fil-Belt Valletta. Negozjanti li għandhom in-negozju tagħhom f'din it-triq kienu ilhom imħasba li l-monti fi triq merkanti kien qed itellef il-viżibilità tal-ħanut tagħhom u jtellef misbuħija ta' din it-triq. Tkellimna mal-Enert Kassaru Franco Bajjada, żewġ negozjanti li għandhom il-ħwienet tagħhom fi triq merkanti. Huma esprimew is-sodisfazzjon li nstabet soluzzjoni favur in-negozju b'tal-monti issa jinsabu f'post aktar aċċessibbli fil-Belt Kapitali. Id-deċiżjoni li ttieħdet ibsa kemm kienet deċiżjoni tajba u ringrazzja l-Ministru konċernat li wasal biex innegozja deal ma' kulħadd u naħseb kulħadd kuntent. U diri in the long run kulħadd jibża għall-investiment tiegħu, kulħadd għandu l-familja tiegħu, kulħadd għandu dritt tal-lejxin tiegħu, vudri aħna jiena personali nifhem il-problema tagħhom u kulħadd nispera jifhem il-problema tagħna wkoll. Naħseb aħna minna minn dak kollu possibbli biex ma nweġġew il-ħadd u ngawdu l-koll. Biex il-Gvern wasal għal din id-deċiżjoni ma konsultax biss mal-bejja tal-monti iżda iddiskuta wkoll man-negozji li hemm fi triq merkanti. Anthony Camilleri mill-Assoċjazzjoni tal-Ħwienet fi triq merkanti esprima sodisfazzjon li l-Gvern ikkonsulta magħhom u sema' ħtiġijiet. Nirringrazzja l-Ministru Cardona li żamm il-kelma tiegħu. Iva, damet iktar milli suppost biċċa xogħol, però it was beyond his control. Jiġifieri nifhmu tika, però at the end of the day seħ dak li kien wedna bil-monti ċaqlaq. Issa l-instabet soluzzjoni is-sidien tal-ħwienet fi triq merkanti tkellmu dwar l-ostakli li kienu jiffaċċjaw. Il-problema li għandek inti ħanut l ħaġa hija l-vetrina. Il-vetrina dejjem mottija, passing trade konna nitilfu kull jum għax inti motti mingħajr ma trid. Il-problema meta jitlu biex iżarmaw għax dawn ma tihomx tort daw jitilqu d-dar. In-negozjanti fi triq il-merkanti b'serenità se jkomplu joperaw minn waħda mill-isbaħ toroq li għandna fil-Belt Kapitali tagħna u huma ottimisti għal proġetti li hemm ippjanati li se jkomplu jiġġeneraw il-kummerċ f'din it-triq. Wieħed minnhom il-proġett tas-suq l-antik li se jinbidel f'ċentru kummerċjali. Jien naħseb ħajkun nukleus tajjeb fil-belt meħtieġ u nafu li l-proġett ħajkun up to standard ta' pajjiżi Ewropej oħra bħal m'għandek Madrid u anka Pariġi u pajjiżi oħra. Naħseb li standard ħajkun tajjeb u ħatkun kalamita wkoll biex iżżid il-kummerċ fi triq. Qiegħed bħeġġa kbira li nkompli naħdem issa, naf li l-problema tal-monti nispera ġiet solvuta d-darba l dejjem fi triq, naħseb għandna kollha nkunu kburin li ġej proġett bħal dawn. Tas-suq għax dak ix-xogħol aħna dejjem ngħidu, ix-xogħol iġib ix-xogħol. Dik hija l-pożizzjoni tagħna ħad tkun iktar vantaġġjuża għax u di waħda mill-isbaħ toroq lehom.